fija bnidem ħadim bil-ġur għalix ma tridx taf bija għax tħares lejn ġur għalix tkompli tkazbarni aktar ma jiena miġru jekk tgħid li inti hu Kristu ma rafċinu kollu għal fejn tmur tfittex l-Alla hemm ġewwa t-tempju tiegħu jekk barra tdawwar wiċċek mela tiltaqa' miegħu għal fejn tmur tfittex l-Alla hemm ġewwa t-tempju tiegħu jekk barra tdawwar wiċċek mela tiltaqa' miegħu għax tħares lejn il-risi ta' wiċċi l-kulub għalix trid tiskartani aktar ma jiena maħku ma tafx li bħalek nikol ma' Kristu l-ħobż libsu li jien mill-istess kalċi nixrob li masu għal fejn tmur tfittex l-Alla hemm ġewwa t-tempju tiegħu jekk barra tdawwar wiċċek meta tiltaqa' miegħu għal fejn tmur tfittex l-Alla hemm ġewwa t-tempju tiegħu jekk barra tdawwar wiċċek meta tiltaqa' miegħu tfittex l-Alla hemm ġewwa t-tempju tiegħu jekk barra tdawwar wiċċek meta tiltaqa' miegħu għal fejn tmur tfittex l-Alla hemm ġewwa t-tempju tiegħu jekk barra tdawwar wiċċek meta tiltaqa' miegħu għal fejn tmur tfittex l-Alla hemm ġewwa t-tempju tiegħu jekk barra tdawwar